Il-Business Breakfast fl-Imġar kien indirizzat minn diversi korpi kostitwiti illi fil-waqt li faħru numru ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista komplew jisqu fuq il-viżjoni tagħhom għall-Gżira Awċija. Fl-aħħar mill-aħħar dak li ngħidu jiswa biss jekk jirnexxielna flimkien inwettqu l-ġid. Jien ninsab fiduċjuż, anzi konvint illi magħkom u permezz tagħkom imma wkoll bil-ħila ta' kulħadd nistgħu tassew il dan il-pajjiż nagħtuh futur aħjar u din il-gżira nerġgħu nagħmluha il-ġawra sabiħa imma wkoll ġawra kapaċi għaliex f'din il-gżira hawn talent kbir u dak it-talent u l-potenzjal nixtieq li flimkien magħkom nilħqu l-aħjar aspirazzjoni tal-Awċin u tal-Gżira Awċija. Daniel Borch mill-Gozo Business Chamber saħaq li fejn jidħol l-ambjent iridu naraw il-kwalità u mhux il-kwantità. Semma kif il-policies għal Għawdex m'għandhomx ikunu bħal ta' Malta. Tkellem dwar l-importanza ta' digitalizzazzjoni u ħolqien ta' ekosistema ta' negozji li magħhom tinħoloq aktar riċerka. Għawdex ma jistax ikun bħal Malta. Għawdex u differenti u għalhekk irid jiġi trattat b'mod differenti. Issemma l-isptar. Aħna naħsbu anke bħala Chamber tkellimna diversi drabi li dan l-isptar għandu jkun priorità għal Għawdex. Joe Muscat mill-Gozo Tourism Association saħaq li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista jirriflettu l-ħsibijiet tal-GTA, il-governanza reġjonali, edukazzjoni, xogħol, saħħa u l-ambjent li kollha jorbtu mat-turiżmu u saħaq fuq l-importanza tal-level playing field u diversifikazzjoni tal-ekonomija Awċija. Rajna il-proposti kif imniżla fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, proposti li aħna naħsbu li huma wkoll in-line mal-ħsibijiet tal-Gozo Tourism Association. Jekk aħna kapaċi illi nittekilew il-problema tal-one size fits all għall-Gżira Awċija naħseb illi nelbu uħud mill-problemi illi għandna. Michael Gallia mill-Gozo Business Chamber saħaq li jekk se jsir żvilupp f'Għawdex irid ikun wieħed li jirrispetta l-karattru tal-gżira. L-ambjent hija riżorsa l-iktar importanti għall-gżira tagħna ta' Għawdex. U sfortunatament dawn l-aħħar snin qed narawha kif tiġi abbużata. Aħna per se maħniex kontra l-iżvilupp, l-iżvilupp nafu importanti, nafu kemm qed jikkontribwixxi għall-ekonomija ta' Għawdex, imma aħna nkwitati il-mod ta' kif qed isir l-iżvilupp. Gallia appella biex jekk Għawdex ser isir carbon neutral qabel Malta, importanti li jsir xi ħaġa dwar il-problema tad-distribuzzjoni tal-elettriku fil-Gżira Awċija. Aħna minna miri fejn jidħol l-elettrifikazzjoni tal-karozzi, però nafu wkoll illi ma nistgħux nitqu bin-nies. Il-grid tajjeb trid investiment sostanzjali. Inti semmejt kemm jieħdu power, l-amperaġġ li għandha bżonn karozza biex tiġi ċarġjata tant huwa qawwi li jekk ikollok biżejjed nies fl-istess triq jew fuq l-istess substation illi qegħdin jiċċarġaw fl-istess ħin, daw se jwaqqgħu is-sistema. Ma nixtieqx ninstema' fatalista, jiena qed inkun realistiku. U allura fil-waqt illi tajjeb nagħmlu daw il-miri ambizzjużi, naħseb illi min qed jagħmilhom jew ma jafx x'inhu jgħid jew inkella qed jitħaq bin-nies. U allura irridu mmorru f'dik id-direzzjoni, però rridu investiment massiġġ. Min-naħa tagħha Joanne White mill-Gozo NGOs Association tkellmet dwar l-importanza ta' dan is-settur f'Għawdex, filwaqt li Bernard Gregg spjega l-ħafna proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista għas-settur tal-volontarjat fosthom il-fatt li kull miżura tal-laċċa mal-kunċett tal-ESG.